Waqt diskors diviżiv għal l-aħħar fil-meeting organizzat mill-Partit Nazzjonalista l-ġimgħa fil-għaxija biex jiċċelebra s-60 sena tal-indipendenza, il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech ripetutament baqa' jsemmi l-passat u kif irid ireġġa' l-arloġġ lura. Fil-fatt hu qal li l-Partit Nazzjonalista għandu passat li hu gburi bih anke jekk 11-il sena ilu l-poplu kien ivvota bih ġaru biex jara bidla fid-direzzjoni tal-pajjiż. Grech irrefera għall-istess passat fejn l-ekonomija kienet staġnata, ir-rata tal-qatt kienet l-ogħla fl-istorja u l-Gvern Nazzjonalista kien fost l-oħrajn iddieħaq bil-kaċċaturi u n-nassaba wara li kien wieħed li dawn id-delizji ma setgħux jinqatgħu minn fostna. Il-Partit Nazzjonalista qed iħares il-qudiem għax għandu passat u preżenti illi huwa gburi bihom. Fil-fatt Grech żied jgħid li hekk kif il-poplu għarfu fil-passat jerġa' jarfu llum. Għaraftna fil-passat, tarfuna illum. Ironikament tant kemm l-Oppożizzjoni Nazzjonalista għadha ankrata fil-passat u ma tidirx li lesta tiċċaqlaq ukoll biċċar mis-slogan li għażlet it-tmexxija ta' Bernard Grech għal din is-sena. Fil-fatt is-slogan il-qudiem u l-istess bħalma kien fil-Festi tal-Indipendenza ta' 11-il sena ilu, meta dak iż-żmien Simon Busuttil kien il-Kap Nazzjonalista.